Id-deputat nazzjonalista Claudette Buttigieg ħarġet onqa għal Jason Azzopardi e kif qalet li l-konnessjonijiet li għandu ma' Jorgen Fenech huma differenti minn dawk li għandu l-kap Adrian Delija. Fuq ix-xandir nazzjonali skont Buttigieg, deputat mill-fazzjoni ta' Simon Busuttil, Adrian Delija għamel ħażin iżda mhux Jason Azzopardi. Jiena assigurani anke Jason Azzopardi ma' Jorgen Fenech ma ltaqax fuq livell personali laqat la kellu WhatsApp messages għaddejjin miegħu u speċjalment wara l-istorja ta' 17 Black. Ħadd ieħor ma jistax jgħidha, ħadd ieħor qalilna ma nafx għax ma nafx is-sorsi minn fejn huma. Il-ħadd fuq Facebook Jason Azzopardi ħallef li qatt ma ltaqa' ma' Jorgen Fenech, madankollu ftit wara ħareġ ritratt fejn Azzopardi derb ta' tsafidu ma' Jorgen Fenech. Dakinhar stess omm is-suspettat mandant fil-qtil ta' Defni Caruana Galizja ċanfret mhux ftit lil Azzopardi hekk kif staqsietu jekk hux ċert minn dak li qed jgħid u qaltlu miskin min jemnu. Fuq it-televiżjoni Buttigieg qalet li kieku kienet flok Azzopardi ma titkellimx b'mod assolut. Qal jien naħlef Tkellem mod assolut. jien naħlef li qatt ma ltaqa' speċi ma' Jorgen Fenech. Jiena ma nitkellimx b'mod assolut. Imbagħad Claudette Buttigieg fissret l-istejjer dwar Jason Azzopardi bħala devjazzjoni. Din hija devjazzjoni assolutament maħluqa min-naħa tal-Partit Laburista, b'nies prominenti fil-Partit Laburista itellaw affarijiet. Għaliex? Għax hija devjazzjoni. Imbagħad l-eks kantanta tal-Eurovision pruvat traqqa l-pannu bil-qara aħmar fġieħ Azzopardi. Jiena qas naf kemm kantajt tiġijiet ta' nies vera magħrufin u min jaf kemm kien hemm membri parlamentari u ministri u min jaf kemm ħadd bidejn nies u min jaf kemm hemm ritratti tiegħi ma' nies differenti.